L-unika soluzzjoni li jidher li għandu l-Prim-Ministru Robert Abela wara r-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defni Karwana Galizja ili jipprova jinqata' mill-passat politiku tal-Gvern immexxi minn Joseph Muscat. Fil-fatt konferenza tal-aħbarijiet, Abela rrepeta għal diversi drabi li din li jmexxiju hija amministrazzjoni ġdida. Madankollu u jidher li mhux lest ikkeċċel il-Muscat mill-Partit Laburista. Fil-fatt mistoqsim il-ġurnalisti dwar Muscat u fakkar biss li issa m'għadux Prim-Ministru u lanqas membru parlamentari. Iżda l-mistoqsija ta' Net News u ħarab milli wieġeb jekk hu se jkeċċih minn membru tal-partit li llum imexxiju. Ħadd kkeċċih minn membru tal-partit u l-onorifiċenzi li għandu. Ħadd ħallihomlu? Dwar Dr. Muscat diġà u ġibt m'għandix inżid iżjed. Weġibtek u ma weġibtekx. Minnaħa l-oħra Bela ħarab milli wieġeb ukoll dwar jekk meta jħares lura jaħsibx li jissaw tar twisq jitlob apoloġija meta hu kien konsulent ta' Muscat fi żmien meta l-impunità kienet fl-aqwa tagħha. Minn flok u fakkar biss f'kemm ilu Prim Ministru. Iktar milli nikkummenta dwar in-nifsi nħalli l-nies jagħmlu l-ġudizzju tagħhom dwar dak li għamilt flimkien mal-qija tal-kabinett immexxi minni minn Jannar il-qudiem. Il-Prim Ministru ftaħar li l-ġustizzja għal Defni Karwana Galizja qed issir meta diġà in persuna l-instabet ħatja u ngħatat sentenza ta' priġunerija. Madankollu ma qalx li dan seta' jsir biss minħabba li l-persuna in kwissjoni ammettiet l-akkużi ħalli tingħata maħfra dwar każ ieħor.